Il-bulej ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'jum is-sibt Ġesu daħal fis-sinagoga u qed jgħallem. Kien hemm raġel li kellu idu il-leminija nixfa. Il-kittieba l-Fariżej kienu moħħhom fih biex jaraw jekk kif ejjaqx f'jum is-sibt ħalli bekk isibu fuq ix jixluh. Iżda u għara f'ħsibijietom u qal lir-raġel li kellu idu nixfa, qum u oħroġ fin-nofs. Dak qam u ħareġ fin-nofs. U qalilhom Ġesu, ħanistaqsikom ħaġa. X'jiswa nhar ta' Sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? U xeħed ħarsa madwaru fuqhom il-koll u qal lir-raġel mittidek. Hekk għamel dak u idu reġgħet saritlu qawwija u sħiħa. Iżda huma xelu bil-korla u bdew jiddiskutu bejniethom se jagħmlu b'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. X'jiswa nhar ta' Sibt? Tagħmel il-ġid jew tagħmel id-deni? Issalva ħajja jew teqrida? Dan hu li qal Ġesu lill-kittieba u l-Fariżej fis-sinagoga qabel ma għamel il-miraklu u fejjaq lir-raġel li kellu idu nixfa. Il-kittieba l-Fariżej kienu skont l-Evanġelju moħħhom fih. Mhux biex isegwu t-talim tiegħu jew dak li kien qed jgħid. Lanqas il għaliex kienu jattirawhom il-mirakli li kien jagħmel Ġesu, imma biex jaraw ifejjaqx lil dan il-bniedem f'jum is-sibt. Dan għaliex għalihom is-sibt kien sagrosant. Kellhom ħafna regolamenti x'jistgħu jagħmlu x'ma jistgħux jagħmlu nhar ta' Sibt. Imma li ġralhom kien illi kienu jimxu ma' dawn imma ma jagħtux każ l-iktar affarijiet imbagħad importanti. Pereżempju li tgħin lill-bniedem fil-bżonn. Kienu lesti anke ma jagħtux każ ta' min kien fil-bżonn biex josservaw il-liġi tas-Sibt. U għalhekk Ġesu għamel dik id-domanda li però huma ma wieġbux. U meta Ġesu fejqu u idu reġgħet saret qawwija u sħiħa, l-Evanġelju jgħid huma inxtelu bil-korla. Għal Ġesu il-bniedem jiġi l-ewwel. Il-bniedem, il-ġid tiegħu, il-bżonnijiet tiegħu u speċjalment il-bniedem li jibati u jidher li dan kien ilu ibati dan ir-raġel. Ma għall-Fariżej u l-kittieba l-ewwel kien jiġi li osservaw is-sibt bir-regolamenti li kellhom bla ma jagħtu każ dak li kien l-iktar importanti, jiġifieri li jgħinu lill-bniedem fil-bżonn. X'għallimna Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju? Jien naħseb jekk inqogħdu fuq din il-kelma, id-domanda li għamel Ġesu, għandna ħafna li hu taġid għal ħajja tagħna. X'jiswa li tagħmel il-ġid jew id-deni? Li ssalva ħajja jew teqrida? Aħna naħseb kif ikun wieġbu mal-ewwel. Nagħmlu l-ġid mhux id-deni. Insalvaw il-ħajja mhux neqirduha. L-istedina ta' Ġesu hija biex dak li ngħidu nagħmluh fil-prattika. U hemm ċirkustanzi fil-ħajja fejn tant jidħol dan li qed jgħid Ġesu. U pereżempju, tagħmel il-ġid jew id-deni. Kieku naħsbu ftit fil-kliem tagħna u dan ikun tassew prinċipju li jmexxina fli ngħidu fuq l-oħrajn mal-oħrajn, fli nikdbu fuq l-oħrajn mal-oħrajn jew li nwieġbu pereżempju anki online, kummenti online. Kieku aħna nistaqsu dan li se nikteb, dan li se ngħid u ta' ġid
jew se jagħmel id-deni. U nimxu ma' dan li qed jgħid Ġesu, dak li kien jgħid anki San George Preka b'sentenza ġid il kulħadd, deni lil ħadd. L-istess is-salva ħajja jew teqrida. Kemm importanti dan il-prinċipju li aħna naħdmu biex insalvaw il-ħajja. Hu pereżempju dak li qed nagħmlu bħalissa anke fuq stedina ta' Papa Franġisku meta naħdmu f'dan ix-xahar għall protezzjoni tal-ħolqien. Aħna ngħidu nieħdu ħsieb l-ambjent. Dan huwa proprju biex insegwu dal-prinċipju ta' Ġesu, għax meta jien li nagħmel inħares, nipproteġi il-ħolqien, ma nagħmel xejn li jaqret l-ambjent qed insalva l-ħajja, mhux neqrida. Tant hija importanti għalina llum. U speċjalment tant hija importanti dil-mentalità favur il-ħajja umana meta jkun hemm min illi jkun favur l-eliminazzjoni tal-ħajja umana, speċjalment medija l-aktar vulnerabbli. Nitolbu l-Mulej illum dil-għajnuna tiegħu, speċjalment biex insegwu dan il-prinċipju li għalinna tant sabiħ li aħna f'ħajjitna nfittxu li nagħmlu il-ġid u li ma nagħmlux deni lill-oħrajn, li nfittxu li nsalvaw il-ħajja u mhux neqirduha.